Il-Kummissjoni Ewropea tat permezz biex mal-5.3 miljun euro jintużaw mill-Gvern Malti biex pajjiżna jagħti l-kontribut tiegħu għar-riċerka u l-iżvilupp rigward il-coronavirus. Il-flus se jitqasmu lil kumpaniji u individwi li huma lesti li se jsibu soluzzjonijiet permezz tar-riċerka. U għattamat li din ir-riċerka twassal għall-iżvilupp ta' vaċċin kontra l-COVID-19. Iċ-Chairman tal-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija Jeffrey Puluccino Orlando għal bl-approvazzjoni tal-Kummissjoni Ewropea l-MCST u l-Malta Enterprise ingħataw l-opportunità li waqfu dan il-fond għar-riċerka. Huwa fond notevoli ħafna, mhux biss akkosta d-daqs ta' pajjiżna, imma anka in ġenerali wieħed mill-funds da ħajkun of note anka throughout the European Union. Il-fond ħajindirizza s-sitwazzjoni. Barra minn hekk il-fond jista' jgħin biex wieħed janalizza l-imxija preżenti tal-COVID-19 ħalli tinġabar biżżejjed informazzjoni u tiġi proċessata biżżejjed informazzjoni. Da sabiex pajjiżna jkun preparat għal aktar tifqijiet ta' virusi oħra fil-futur. Is-Segretarju Parlamentari għall-Innovazzjoni Clayton Bartolo laqad l-aħbar u sostna li dan l-investiment ser jkompli jpoġġi lil Malta fuq il-mappa tar-riċerka u l-innovazzjoni. Dal-investiment ipoġġina fuq net tal-Ewropa sabiex bekk naraw illi permezz tar-riċerka u l-innovazzjoni nimħarsu l-qoddim sabiex nimxu l-qoddim bħala pajjiż.